Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija huwa kontra li l-Gvern stipula l-massimu tal-prezzijiet li l-maskri jinbiegħu f'dan iż-żmien tal-pandemija. Wara li l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medja ħarġet tikkritika lill-Gvern għaliex għamel parametri fuq il-prezzijiet, konvenjentament, il-Partit Nazzjonalista ħareġ jiġri jilqa' din il-kritika u saħansitra fuq il-paġna uffiċjali tiegħu fuq Facebook ippubblika artiklu dwar dan. Nhar il-Ħadd il-Gvern kien saħaq li surgical masks li jintremow wara li ntużaw darba ma jistgħux jinbiegħu iżjed minn 95 ċenteżmu, filwaqt li l-prezz tal-visors ma jistax jaqbes il-5 euro. Dawn il-prezzijiet meqjuża raġonevoli favur l-interess tal-konsumatur sabu wkoll il-qbil tal-ispiżjara li wara diskussjonijiet li saru anke mal-Kamra tal-Ispiżjara komplu jbiegħu fil-parametri tal-prezzijiet imħabbra mill-Gvern. Iżda dwar dan il-qbil anki biex jipproteġi l-interessi tal-konsumatur u s-suq ma jitħallix isuq, il-Partit Nazzjonalista kien kontra u saħansitra għamel tiegħu l-kritika fuq parametri li m'għandhomx jinqabżu fil-prezzijiet tal-maskri. Madankollu fuq din il-kwistjoni tirregola l-prezzijiet tal-maskri, il-Partit Nazzjonalista wkoll jinsab maqsum. Fil-bidu ta' April, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kien kiteb li l-Gvern jista' jimponi prezzijiet fissi għal perjodu temporanju hekk kif qed ngħixu ċirkostanzi straordinarji tal-pandemija. Jason Azzopardi saħansitra qal biex il-Gvern iqum mir-raqda, iżda min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista appoġġja l-kritika kontra l-fissar fil-prezzijiet biex ma jkunx hemm abbużi. Nhar il-ġimgħa meta tħabbru tnaqqis fir-restrizzjonijiet kontra t-tixrid tal-coronavirus, l-awtoritajiet tas-saħħa saħħu fuq l-ilbies tal-maskri f'postijiet pubbliċi bħal ħwienet u fuq il-karozzi tal-linja. Dwar każijiet ta' maskri u l-ilbies protettiv ieħor li ġew importati qabel, il-Gvern se jerfaq l-ispejjeż żejda li qabżu l-parametri tal-prezzijiet stipulati.